Nittama li tinsabu tajbin kif ninsab jiena. Grazzi ħafna tal-qawsalli illi battul il-bieraħ. Mijiet irċevejt imma kollha rajthom u kollha sbieħ. Kieku qegħdin l-iskola illum għandna il-piġama dej. Dan hu l-messaġġ li kellu l-kap tal-iskola primarja tar-Rabat Għawdex Lelio Spiteri, wieħed minn mijiet ta' edukaturi li fl-aħħar jiem irrikorrew għat-teknoloġija biex iżommu kuntatt mal-istudenti tagħhom. Dan fid-dawl li l-iskejjel jinsabu magħluqa bħala prekawzjoni minħabba l-imxija tal-coronavirus. Lelio Spiteri, magħruf aħjar bħala s-surmast tal-Happy School, kompla janima l-tfal bl-aħjar mod biex dawn jibqgħu għaddejjin bħajjithom u l-mixja edukattiva tagħhom. Intant dipartiment importanti sabiex l-edukaturi jżommu kuntatt mal-istudenti tagħhom huwa d-Direttorat għall-Itterizmu Diġitali. Id-Direttur Grazio Grixti spjega li qed tingħata għajnuna l-edukaturi li bih ġarhom qed jużaw it-teknoloġija fit-tagħlim tagħhom. Qegħdin jibgħatu x-xogħol permezz tal-internet u min-naħa tagħna bħal Direttorat tal-Itterizmu Diġitali u ħiliet transversali qegħdin nissapportjaw ngħinu lill-għalliema biex jużaw għodot diġitali għat-tagħlim. Is-Sur Grixti qal li sa mill-ewwel jum tal-iskejjel magħluqa il-ġimgħa il-pjattaformi online kienu popolari ferm mal-edukaturi. Mill-ġimgħa filgħodu konna impressjonati bl-ammont ta' riżorsi u ħeġġa li kien hemm għall-għalliema minħabba social media, kulħadd jippostja riżorsi li għandu jew kelli riżorsi li jsib. Ovvjament minn ħatana bħala għalliema s-sapportjajna u għadna s-sapportjaw dak kollu jkun hemm bżonn. Tenna li ma hemm l-ebda restrizzjoni dwar x'tip ta' għajnuna l-edukaturi jistgħu joffru lill-istudenti tagħhom. Mela, l-għalliema huma mħeġġa li jużaw ir-riżorsi kollha li jħosshom komdi li jużaw. Pereżempju huma jistgħu jew jirrekordjaw video tutorials u jibgħatuhom lill-istudenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.